tal-ħolqien li kien jaxxa il-widin bin-narċisi leq fid-din dawl ix-xemx ma' kull imkien. Sabiħa l-ħajja tagħna meta l-ġmiel inġorru magħna u ninsew dak li għadda u mar nibdew ngħixu ħajja aħjar. Ejja ninżlu fil-widin fejn qattajna ħafna żmien, hemmhekk aħna nsibu stiet taħt il-firxa ta' smewwiet. Noħolmu intu jien sakemm jasal dak iż-żmien illi nagħtu lil xulxin dak li wedna tu